It-turiżmu, pilastru tal-ekonomija Maltija li fl-aħħar 5 snin irreġistra rekord wara l-ieħor minkejja l-isfidi ekonomiċi li waslu għal falliment ta' ħafna pajjiżi Ewropej. Il-Ministru għat-Turiżmu, l-Ambjent u l-Kultura Mario De Marco ta' rendikont tas-suċċess tal-industrija tat-turiżmu f'Malta, fejn in-numru ta' turisti li żaru Malta fl-2011 qabeż il-1,400,000 biċ-ċifri juru li anke s-sena 2012 se tirreġistra rekord ieħor b'total ta' kważi 1,500,000 turist. Dan ifisser li f'dawn l-aħħar 5 snin Malta rat żieda ta' aktar minn 200,000 turist, jew 16% fuq l-2007. Rekord ukoll fl-iljieli li t-turisti qattaw f'Malta, għall-ewwel darba li l-iljieli fl-2012 qabżu 12 miljun li jfisser żieda ta' 13%, jew 1.4 miljun lejl iżjed mill-2007. Minn studju ta' STR Global li tiġbor informazzjoni direttament mingħand il-lokandi madwar id-dinja, joħroġ li Malta reġistrat it-tieni l-ikbar rata ta' kmamar okkupati fil-lokandi fl-Ewropa. Dan ipoġġi lil Malta wara l-Iżlanda imma quddiem pajjiżi bħal l-Ingilterra, Spanja, l-Olanda, Franza, il-Ġermanja u l-Italja. Żieda wkoll fuq in-nefqa tat-turisti f'pajjiżna li għall-ewwel darba qabżet il-1.3 biljun euro fl-2012, żieda ta' kważi 280 miljun euro fuq l-2007. Dawn ir-riżultati pożittivi riflettew tajjeb ukoll fuq il-prestazzjoni tal-lokandi ta' 3, 4 u 5 tilel li rreġistraw l-aqwa riżultati fl-aħħar 5 snin. Tkellimna ma' Tony Zara, President tal-MHRA, fuq ir-riżultati ta' Malta fil-qasam tat-turiżmu. M'hemm l-ebda dubju illi 2012 tinżel fl-istorja bħala sena eċċezzjonali. L-indikazzjonijiet mal-ewwel uraw illi se jkollna x-xhur ta' wara li se jkunu jaqbżu s-snin ta' qabel. U hekk fil-fatt ġara u aħna wkoll qed nistennew illi anke Diċembru jkun rekord u jkollna allura 8 xhur wara xulxin fejn kellna ir-records. Ta' min isemmi li dawn iċ-ċifri ma jinkludux il-wasli tat-turisti permezz ta' cruise liners li fl-2012 mistennija jaqbżu 600,000 turist tal-ewwel darba. Matul din il-leġislatura l-Gvern ħadem biex dawn ir-riżultati setgħu jinkisbu. Infatti mill-2007 hawn ir-rotot operati minn titjiriet skedati telgħu minn 57 għal 81 u nfetħu diversi swieq ġodda fosthom l-Iżrael. Minn fejn fl-2007 waslu f'Malta mal-1000 turist għal 30,800 turist fl-2011, żieda ta' aktar minn 2380%. Saret ħidma wkoll biex jitjiebu l-aċċessibilità u l-kwalità tal-prodott turistiku Malti. Fl-aħħar snin Malta tejbet il-kwalità tal-ilma baħar biex issa d-dranaġġ kollu jiġi proċessat. 6 bajjiet kisbu l-Blue Flag u ġew inawgurati ġonna u promenades ġodda fost ħafna proġetti oħra.